It-taħwid kbir fil-kumpaniji li tagħhom Simon Busuttil u Wasit kien irrimarkat għal darba tnejn fir-rapporti tal-awdituri li saru fuq l-istess kumpaniji li lan tagħhom hu li jirbaħ tenders tal-gvern u jieħu commissions. Dettalji dwar ir-rapporti nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista. Kien spjegat kif dwar GS Services Limited, waħda mill-kumpaniji, l-awdituri indipendenti ma tawx opinjoni u dan minħabba l-immaniġġjar ħażin. Anke jekk il-kumpanija rreġistrat dħul iktar minn 32,000 euro, madana kollu ma kellix dokumentazzjoni ta' minn fejn daħlu. Fattur li qajjem tħassib serju fost l-awdituri tant li ddistakkaw ruhom. Sena wara l-awdituri ma bidlux femtom. Fil-fatt, f'rapport ieħor l-awdituri esprimaw tħassib serju u nnutaw kif il-kodba finanzjarji tal-kumpanija ta' Busuttil ma kinux konformi. Tal-istess opinjoni kienu dwar kumpanija oħra ta' Busuttil, GS Limited, fejn l-awdituri nnutaw kif ma kienet ippreżentata ebda dokumentazzjoni u għalhekk lanqas hawn ma setgħu jagħtu l-opinjoni tagħhom. Il-kandidat Laburista Clayton Bartolo nnota l-kundanna tal-awdituri dwar in-nuqqas ta' serjetà li biha Busuttil imexxi l-kumpanija. Il-fatt li jkollok awditur indipendenti mill-kumpanija illi qed jgħidlek isma' jiena ma nistax nagħti opinjoni fuq dawn l-accounts hija xi ħaġa inkwetanti għal fatt illi dik tfisser li kellek mismanagement fil-kumpanija, ikollok tbażwir u għaldaqstant in-nies fuq dan irid jaħsbu jekk dan il-bniedem ma kienx kapaċi anke imexxi b'mod tajjeb kumpanija tiegħu kif tista' imbagħad tafdaħ biex imexxi finanzi tal-pajjiż. Dan mhux qed ngħidu jiena li kien hemm it-taħwid fil-kumpaniji, qed ngħiduh awdituri indipendenti li fl-aħħar mill-aħħar fuq l-opinjoni ta' dawn l-awdituri jiġu ffaljati l-accounts fl-MFSA sabiex bekk minn hemmhekk wieħed jimxi l-qudiem u jkun jistanka jara kif hija mixja l-kumpanija. Il-Ministru Edward Zammitlu issostna li t-tielet rapporti tal-awdituri ikomplu joħorġu fid-der il-falsità ta' Simon Busuttil. Illi żgur nafu li jeżistu daw għax ġibna l-provi tagħhom. It-tieni punt, meta tħanna mbagħad l-awdituri, jiġifieri dawk li jgħidu isma' hemm tmexxija finanzjarja tajba jew le. L-awdituri fit-3 snin partikolari llum urejna illi esprimew riservi jew qalu lu isma' din it-tmexxija partikolari finanzjarja tal-kumpanija mhix tajba. U aħna nsaqsu, jekk Simon Busuttil mhux kapaċi jmexxi kumpanija bħala direttur, kapaċi jmexxi pajjiż?